Il-kaos fin-naħa tal-Balluta huwa riżultat ta' nuqqas ta' pjanar fit-tul min-naħa tal-Gvern, nuqqas li issa wassal għal dak li il-ġurnal The Malta Independent sejjaħlu ġen ta' proġetti simultanji. L-editorjal ta' dan il-ġurnal sqar illi għalkemm dawn ix-xogħlijiet huma meħtieġa biex jitjib in-netwerk tal-elettriku fil-pajjiż, in-nuqqas ta' viżjoni u koordinazzjoni tul is-snin wassal biex dan kollu isir f'daqqa, b'konsegwenzi serji fuq it-traffiku, l-aċċess għan negozji u anke fuq is-servizzi ta' emerġenza. F'dawn l-aħħar ġimgħat ġew osservati xogħlijiet f'lokalitajiet bħall-Imsida, San Ġiljan, Taslima, San Ġwan u Swatar. Proġetti simultanji li ħolqu diffikultajiet kbar biex wieħed jasal minn posta l ieħor. Sitwazzjoni simili żviluppaw ukoll f'Santa Venera, il-Ħamrun u Birkirkara, fejn xogħlijiet oħra mhux relatati mal-enerġija bħal proġett tal-Imsida Creek qed ikomplu jżidu mal-problemi. Skont l-istess editorjal dan kollu seta' ġie evitat kieku kien hemm pjanar aħjar. The Malta Independent issemmi kif il-Ministeru għall-Enerġija u l-Enemolta setgħu faċilment jippjanaw dawn ix-xogħlijiet b'mod gradwali u jikkonċentrawhomx f'żoni qrib xulxin fl-istess ħin. Intant l-istess editorjal isemmi ministri preċedenti bħal Konrad Mizzi, Joe Mizzi u Michael Farrugia u jgħid li il-problemi fil-qasam tal-enerġija baqgħu jinġarru għal snin twal bla ma ħadd ma investa fuq is-sistema tad-distribuzzjoni. Għaldaqstant l-Independent tagħlaq b'ċanfira ċara, il-poplu qed iħallas il-prezz ta' dewmien u nuqqas ta' pjanar, iżda xorta hemm id-domanda. Dan ix-xogħol li qed jaffettwa mijiet ta' ċittadini ser iwassal għal soluzzjoni?